Malta laħqet ir rekwiziti biex tikseb l-ola standards mill fond Monetarju Internazzjonali l-IMF fejn titħol it-trasparenza fl-istatistika. Dan wara li l-Bank Ċentrali u l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħadmu fl-imkien biex jiġu konformi ma' dak li jitlob il fond Monetarju Internazzjonali u jilħu dawn l-ola standards imsejħa SDDS Plus fl-istatistika ekonomika u dik finanzjarja. Waqt konferenza li markat dan it mill-IMF, id-Direttur Ġenerali tal Lorenzo Karwana Caruana spiegalna aktar dwar is sinifikat ta' din il-kizba għal pajizna. Dan huwa għamen standard li jċertifika, mod ta' kwalità u barra minnek u l trasparenza. Għannu kommettu ruħna għal-kalendarju fejn da daw l-indikatu għasak importanti ekonomiċi ħajibdaw juġu published kien fuq l-websajt taħna, kifu kol fuq l-websajt kol tal-IMF l-lum fċerta dates specifiċi. Il-Gvernatur tal-Bank ċentrali ta' Malta, l professor Edward Cicluna, innota li isem Malta issa jinsab ma' l-pajizi l-aktar avvanzati fi dinja li u koll u ma' konformi ma' dawn li standards. Miċħaġa ħaġa faċ, laċ sissa kull ma' 30 mi' mid dinja kolla ta' pajizi avvanzati li laħ l standard, da' sar ħafna xoll, għalix inti t-tizgura dik il-garanzija li tkun id-statistika timely fil-ħin, għaxin nut li kollok ta' tajba ma' snin biex toħroġ reliable, ma tiġifieri tkun testjata li hija reliable u ma jkunx fiha żbalji, eċetera. U comprehensive, li tkun trasparenti li ma toqgħodx taħbi xi partit oħra. Waqt il-konferenza fil binjela Parelli fil-Belt Valletta, i-parteċipa b-mod virtuali Bert Kroos, li u ċif Statistician u direttur ta' Dipartiment tal-Istatistika tal-IMF.